historikament il-Yaris hija l-aktar karozza popolari fil-Gżejjer Maltin. U mhux fil-passat biss, anke b'għażu sena l-oħra ħareġ mudell ġdid, ingħata l-Award ta' Car of the Year u kien l-aktar mudell li nbih fil-Gżejjer Maltin. Anke l-verżjonijiet differenti tal-Yaris perkażu ħareġ il-Yaris Cross l-istess għamel suċċess enormi. Biss meta ġie introdott il-Yaris Cross it-Toyota deċdiet tagħmel offerta speċjali u offritu b'żero interessi fuq il-pagamenti. Kif taħdem is-sistema? Mela intkom tiġu hawnhekk għand it-Toyota u tażlu il-Yaris ġdida tagħkom. Imbagħad issir arranġament li tħallsu deposit minimu ta' 5% tal-valur tal-karozza u tibdew tħallsu installments fix-xahar. Dawn jibdew minn biss 211 euro. U dan tagħmluh għal 3 snin ma tkunu qed tiġu ċċarġjati interessi xejn. Fl-aħħar ta' 3 snin imbagħad għandkom 3 opzjonijiet. L-ewwel waħda huwa li tagħtu l-karozza lura, allura tiġu eskom illi sjajtu l-karozza għal 3 snin bi prezz minimu. It-tieni option huwa li jew tħallsu il-bilanċ cash jew kellha tarġgħu titlu f'arranġament din id-darba bl-interessi u tħallsu l-bqija tal-karozza bin-nifs. It-tielet possibilità u l-aktar waħda popolari anke mill-esperjenza li ġabret it-Toyota bil-flex li ilha toffri numru ta' snin huwa li tupgrade għall-karozza. Tagħti il-Yaris lura u jinnaf jekk iżżewwiġ u għandek familja, forsi għandek bżonn karozza daqsxejn ikbar, jekk tħobb it-teknoloġija u din qed tinbidel pass verament maġġel bħalissa tista' tixtri l-karozza bl-aktar teknoloġija moderna. L-għażla hija kompletament f'idejkom biss nista' nassikurakom ma jeżistix mod aktar flessibbli li wieħed jixtri karozza ġdida. Jeżistu 4 trim levels Icon Design Dynamic XL. Kull trim level iġib aktar aċċessorji u options miegħu, ovvjament intkom tistgħu tagħżlu il-karozza attrezzata eżattament kif tixtiequ għandkom. Kif tafu ħadd m'għandu esperjenza daqs it-Toyota fejn jidħlu sistemi hybrid u fuq il-Yaris il-ġdida jużaw ir-raba' ġenerazzjoni, l-aktar verżjoni riċenti tal-hybrid system huwa self-charging allura ma tridx toqgħod tipplaggja l-karozza biex tiċċarġja, għandek magna 1.5 petrol, ix-xamplata u gearbox awtomatika. Għandhom bilanċ verament tajjeb bej performance u effiċjenza. U jekk hemm min għadu forsi daqsxejn kwetat fuq il-ħajja tal-batterija, il-karozza bil-batterija b'kollox tiġi b'5 snin garanzija. U għal 430 euro tista' żżid il-garanzija tal-batterija b'5 snin oħra, tiġi garantita għal 10 snin sħaħ. Finalment u forsi l-aktar punt importanti hija s-sigurtà, karozza li qed intuża għall-familja allura fattur bla dubju wieħed irid jikkonsidra. Il-karozza ngħatat 5 stilel fil-Euro NCAP Safety Rating u għandha ħafna sistemi innovattivi biex toffri protezzjoni, inkluż perkażu airbag li jinfetaħ bejn id-driver u l-passiġġier f'każ ta' inċident biex inaqqas il-possibilità ta' wieħed iweġġa'. Din l-offerta hija limitata għal Yaris il-ġodda li hawn in stock għand it-Toyota Malta. Alla volja hemm xelta tajba biss mhux ħajdumu. Allura jekk intkom interessati inħeġġiġkom tiġu hawnhekk, tieħdu l-karozza l-test drive u tieħdu vantaġġ minn din l-iskema fejn ma tħallsu l-ebda interessi fuq il-pagamenti għal 3 snin sħaħ.